Waqt l-attività ta' diskussjoni mtella mill-Partit Laburista bit-tema Ekonomija li taħdem għan-nies, għaddew l-interventi tagħhom diversi persuni minn setturi varji b'opinjonijiet differenti. L-ekonomista u espert fil-qasam ekonomiku George Vella qal li pajjiżna rnexxielu jagħmel il-mirakli fil-qasam ekonomiku fejn diversi strumenti li ntużaw għamlu differenza kbira. Meta aħna nitfgħu rasna biex nagħmlu miraklu ekonomiku nagħmluh. Ġifieri jiena naħseb l-aħħar wieħed li kollha għaddejna minnu huwa l-COVID. Ġifieri jekk tara kif ħareġ pajjiżna mill-COVID, ma naħsibx li tant kien hemm pajjiżi oħrajn li ħarġu tajjeb daqskemm niġu aħna. Il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preka li għal snin twal ħadmet fil-qasam soċjali stqarret li qed tħares kif pajjiżna jista' jimxi l-qudiem lejn politika bbażata aktar fuq il-well-being. Għandi tama kbira. Dal-pajjiż kapaċi jagħmel mirakli. Il-Prim Ministru ilu jitkellem ħafna fuq il-well-being u allura ma naħsibx qed jitkellem għal xejn issa anke fl-introduzzjoni. Konvinta li din se tkun il-qalba tagħna, dir-riflessjoni nazzjonali li qed inħoss li qed issir biex inwadbu saqajna issa fejn hemm bżonn ħalli nimmorru to the next level. Il-professur Angela Abela li hija psikologa u terapista tal-familja tkellmet dwar politika li tinċentiva lil familji. Irridu ovvjament natu u ġa natu imma rridu nżidu iktar flexible hours lin-nies intuhom din l-opportunità u wkoll irridu indaħlu l-irġiel fiha wkoll. Id-direttur tal-Fondazzjoni Caritas Malta Entnigat kellu l-istess opinjoni. Il-familja hija il-bażi tas-soċjetà, nemmnu li din għadha tot fid-dinja tal-lum. Allura dak kollu li jsaħħaħ il-familja ħajsaħħaħ is-soċjetà u dak kollu li jeddet il-familja ħajjeddet lis-soċjetà. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Josef Buġejjas qal li rridu nħarsu lil hinn mis-suċċess ekonomiku u nfasslu politika aktar soċjali. Il-pajjiż għajjat f'mument kruċjali. Grazzi għas-suċċess li qegħdin niksbu ekonomikament. Imma ma nistgħux nibqgħu nitkellmu biss ekonomikament. Irridu nitkellmu wkoll soċjalment. U fejn irridu mmorru f'dan il-pajjiż u fejn irridu nieħdu lis-soċjetà tagħna. Kulħadd qed jikkontribwixxi, allura s-suċċess irrid li jinqasam fuq kulħadd u jinferex fuq firxa ta' nies. Il-Kummissarju għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lavviera qalet li pajjiżna għandu jkollu viżjoni ta' ugwaljanza f'kull sens tal-kelma. U meta qed nitkellmu fuq ugwaljanza qed nitkellmu fuq ugwaljanza ekonomika, ugwaljanza politika u ugwaljanza soċjali. Waħda ħanifoka fuq l-ugwaljanza ta' opportunitajiet għal xogħol tan-nisa u tal-irġiel ġa semma. Però rajna tajjeb illi żdiedet ħafna l-partiċipazzjoni tan-nisa fis-suq tax-xogħol.